Missier ta' żewġ titfal tilef ħajtu traġikament kmien is-Sibt filgħodu wara li kien involut f'ħabta bil-mutur fi triq il-Wied Birkirkara. Il-vittma huwa Mark Bishop ta' 41 sena minn Tassanna Għawdex li kien jaħdem fil-qasam tal-gaming. L-inċident seħħ is-Sibt tal-ħabda tal-4 ta' filgħodu meta s-sewwieq li kien sejjer mill-Imsida fid-direzzjoni ta' Birkirkara għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-mutur tal-għamla Honda li kienet isuq. B'konsegwenza tekk baqa' dieħel fit-trakk li kien ipparkjat fl-istess triq. Fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei iżda sfortunatament biex jibġi ċertifikat mejjed fuq il-post. Fuq il-post marru wkoll il-pulizija li jgħalqu it-triq għal xi ħin. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti biex jgħinuh. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.